Se namlu reċetta illum billi nużaw il-ġobon Greek Halloumi. U sa nuża l-verżjoni li hija light li fiha xi 35% inqas xi ħam mill-Halloumi regolari se naraw ir-riċetta flimkien. Għandna bżonn 250 gramma Halloumi light, għandna bżonn majda wkoll. 6 marev frak tal-ħobs, 6 marev ġunġlin, jew nistgħu nużaw ukoll il-ġunġlin iswed, ftit żejt tal-ġirasole jew ftit żejt taż-żebuġa, ftit melħ u bżar. Ma' dan sa nservu ukoll sa nagħmlu insalata tal-bitravi u tal-butternut squash. Sa nużaw il-ħaxix li hawn fl-istaġun bħalissa u għandna l-butternut squash, għandna nieħ il-bitravi ukoll. Il-buzbis u sa nibda billi nġib il-bitravi u nqatta il-skuk tal-bitravi meta nixtruhom il-bitravi huwa tajjeb ukoll idea tajba li nsaqsu lil tal-ħaxix biex jiżhom minnha mhux skuk biss imma anki il-waraq għax nistgħu nagħmlu użu tajjeb mill-waraq ukoll. Dan sa nqatagħhom hekk. Mbagħad sa naħsluhom, sa nġibu l-butternut squash ukoll inħalluha sħiħa, sħiħa imma sa ntaqabha ftit. Nagħmilha ftit toqob hekk madwarha u l-buzbis l-istess, il-buzbis sa nġiba hawnhekk u kemm sa nagħmlu żewġ inċiżjonijiet jew tlieta fil-buzbis. Mbagħad sa nġib il-tinfoil. Għandna tinfoil hawnhekk. U sa nkebbeb dan il-ħaxix fit-tinfoil. U sa niksuhom sew. U għalhekk għandna l-ħaxix imgeżwer fit-tinfoil, iż-skuk sa nżommhom biex nużawhom ġo riċetti oħrajn, forn sħun ħafna 200 grad Celsius u sa npoġġi l-ħaxix tiegħi ġo l-forn. U għandna bżonn inħalluhom hemm għal siegħa. Sa nibdew billi nġibu ftit żejt tal-ġirasole jew żejt taż-żebuġa. U insaħħan it-taġen, insaħħan it-taġen u inpoġġi ftit żejt tal-ġirasole u taż-żebuġa fih. M'għandniex bżonn kwantità kbira. Bħala ingredienti naraw li għandna hekk il-ġobon Halloumi li huwa light. Jiġifieri kif għedna fih percentaġġ inqas mhux ħażin ta' xi ħam mill-Halloumi regolari. U għalhekk dan sa niftħu u sa nqattaw slices jkollu daqsxejn ilma imma dak l-ilma nistgħu nwarbuh. U sa nqattaw slices tal-ħalumi. Hawnhekk għandna wkoll il-bajt u sa nħabtu il-bajda. Mal-bajt sa nżid ftit melħ u bżar. Sa nżid ukoll ftit nanih nixe fit-toma ta' nanih tmur tajba ħafna mal-bitravi. Sa nħabtu kollox flimkien. Mbagħad sa nġib il-biċċiet tal-ħalumi waħda waħda u npoġġihom l-ewwel fit-taħlita tal-bajt u mbagħad tal-ħobs. Mbagħad qabel ma neħjhom sa nżid ftit ġunġlin, ftit ġunġlin iswed din id-darba. Kemm jeħlu hekk
ftit flimkien u sa nibdew naqluha. Minn flok il-ġunġlin iswed nistgħu nużaw ġunġlin normali. Nistgħu ukoll nużaw pereżempju xi ħwawar li huma tip Lebaniżi, dan il-ġobon huwa ġobon Ċipriot. Imma nistgħu pereżempju nużaw iż-żatar, iż-żatar li huwa taħlita ta' ħwawar Lebaniżi. Kif jieħdu minn fuq naħa waħda, niċċekkjawhom ftit u nerġgħu naqilbuhom. U meta jiġi imservi jkun qartab ħafna minn ġewwa, imma mhix dak it-tip bħal ċeder li jiġu biċċiet, morbidu, morbidu biss. Wara siegħa sa noħroġ dak il-ħaxix mill-forn. Sa nibdew bil-pitravi. U nibda billi nqatta il-pitravi irqiqa ħafna. Għandi ukoll il-butternut squash, nqattaw il-butternut squash. Irqaq ħafna kemm jista' jkun bil-qoxra b'kollox. Il-qoxra ssir ħelwa tal-butternut squash u tista' tittikel faċilment. Sant jibu kol ftit naniħ frisk u naniħ frisk san qattaw biċċiet żgħar neħinilu li tzkuk, tzkuk li huma xirfejn u san uża il-mezzaluna biex inqattaħħom biċċiet żgħar. Nerġgħu naraw ir-riċetta flimkien. Għandna bżonn għal dan il-ħalumi bl-inżalata tal-pitravi u tal-butternut squash, 250 gramma ħalumi light bajda, 6 imgħarref frakk tal-ħobs nistgħu nużaw, frakk tal-ħobs bla glutina, 6 imgħarref ġunġlin abjad jew iswed, żejt tal-ġirasole jew żejt taż-żebuġa ftit melħ u bżar. Sa nirranġaw l-insalata flimkien u sa nibda billi npoġġi ftit slices tal-pitravi u ftit tal-butternut squash. Infakkarkom li dawn huma ħxejjeġ li huma msajrin, li ġa msajrin. Issa sampoġġu ftit naniħ, naniħ imqatta li qattajna. U sa nġib ukoll lumija u sa nħokk ftit qoxra tal-lumija. Issa sa nqiegħed dawk il-biċċiet
tal-ħalumi. Bil-ġunġlin. U għanna taħlita ta' xi ħaġa imsajra ħafna. U xi ħaġa li hija kważi nejja li ngħidula ro. Sa nagħmel ftit dressing ta' malar billi nħallat ftit żejt ta' żebbuġa ma' ftit balsamiku ma' qut. U sa npoġġi l-balsamiku hekk. Ftit żejt ta' żebbuġa u nistgħu nerġgħu inħokku ftit lumi ieħor. Dan kemm indawru flimkien bil-furketta. U sanużaħ billi namlu naqra drizzling madwar dak id-dix li għamilna. U mbagħad biex nispiċċaw ftit nagħnejh ieħor u fl-aħħar naqra nispiċċa billi nagħmel slice lumi. Nispera li joġbitkom ir-riċetta tal-lum bil-ġobon Halloumi light.